Chris Farrugia ta' 25 sena mir-Rabat jinsab fil-periklu tal-mewt wara li kien involut f'inċident ikraħ ta' traffiku. L-inċident seħħ l-ħabta tal-5 ta' wara nofsinhar. Meta żagħżugħ kien qed isuq il-vettura tiegħu fid-direzzjoni minn ħażebbux lejn ir-Rabat. Dan għal xi raġuni oħra laqat il-bankina, tilef il-kontroll tal-vettura u baqa' dieħel f'siġra. Il-karozza Hyundai Accent tal-lewn abjad ġarbet ħsarat estensivi. Fil-ħin tal-inċident, il-vittma kien waħdu fil-karozza. Fuq il-post issejħet l-assistenza tal-membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u tim mediku mill-Isptar Mater Dei. Ambulanza ħadet liż-żagħżugħ l-Isptar Mater Dei fejn aktar tard b'xorta ħażina kien iċċertifikat illi qiegħed jiġġieled għal ħajtu. L-investigazzjonijiet qed jitmexxew mill-Pulizija mill-Asta tar-Rabat immexxija mill-Ispettur Jeffrey Azzopardi. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat Franco De Pasquale li ħatar diversi esperti biex jassistu fl-inkjesta. Għal ħin jitwal il-bypass bejn Ħażebbuġ u r-Rabat inżammet magħluqa ta' wassal biex fl-eqel ta' traffiku f'diversi toroq fil-madwar inġabar ħafna traffiku.